L-iktar dejta riċenti li kienet elevata mill-laptop u memory cards mir-residenza ta' Daphne Caruana Galizia tasal sal-2015. Dan ħareġ mix-xhieda ta' Alfred Cardona espert tal-qorti hekk kif komplet il-kumpilazzjoni fil-każ kontra l-aħwa George u Alfred De Giorgio, magħrufa rispettivament bħala ċ-Ċiniż u l-Fulu, kif ukoll Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. It-tliet irġiel jinsabu akkużati bil-qtil tal-ġurnalista permezz ta' karozza bomba fis-16 ta' Ottubru li għadda. Mistoqsija Caruana Galizia kellix korrespondenza aktar riċenti fil-laptop tagħha. Alfred Cardona wieġeb li l-aħħar komunikazzjoni tmur lura għal Diċembru 2015 u li x'aktarx il-vittma kienet qed tuża apparat ieħor. L-espert qal li ma kellu aċċess għall-ebda laptop ieħor. L-avukati li qed jidhru parte ċivili għall-familja talbu lill-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffrad Zamit sabiex tassigura li s-sorsi tal-ġurnalista jkunu protetti, iżda l-avukati tat-Diviża qed jinsistu li l-klijenti tagħhom għandhom id-dritt ikunu jafu l-kontenut tar-rapport tal-espert. Matul is-seduta xedu wkoll numru ta' dasa li kienu involuti fit-tfittxija f'qiegħ il-baħar fil-Marsa minn żewġ tfittxijiet li saru fl-4 ta' Diċembru u fis-6 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet. L-addasa elevaw 5 telefons ċellulari kif ukoll batteriji u holders ta' SIM cards. Sa dan it-tant sar magħruf li l-ġimgħa 20 ta' April se jsir l-aċċess fuq il-post fejn inqatlet Daphne Caruana Galizia fil-bidnija ftit metri bogħod mir-residenza tagħha. Il-każ ikompli tlieta meta jsiru sottomissjonijiet dwar it-talba l-ħelsien mill-arrest tal-akkużati. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukat Philip Gallia Farrugia mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Kitarno u Kerzara. Id-difiża hija magħmula mill-avukat Josette Sultana li qed tidher għal George De Giorgio, l-avukati William Kuxkiri u Marta Muscat li qed jidhru Alfred De Giorgio u l-avukat Martin Fenek li qed jassisti lil Vincent Muscat. L-avukati Jason Azzopardi u Teris Komodini Kakija qed jidhru parte ċivile għall-familja tal-vittma. Sa dan it-tant għal darb'oħra persuna jew persuni mhux magħrufa neħħew il-fjuri u xemat fil-mafkar temporanju ta' Daphne Caruana Galizia li jinsab faċċata tal-Qorti tal-Ġustizzja.